Kif ħada drawwa li jagħmel meta taħt pressjoni, il-Prim Ministru Robert Abela infex f'attakk partiġjan fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u minflok ma wieġeb mistoqsijiet leġittimi dwar id-deals suspettużi tiegħu, Robert Abela dawar il-kanuni fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fejn żeffen fin-nofs il-proprjetà tal-familja tiegħu. Morru ħarsu lejn il-villa bil-pool illi għamel il-kap tal-Oppożizzjoni. Prim Ministru li spiċċa jgiddeb lilu nnifsu fi ftit sigħat għaliex meta affaċċjat bid-domandi inqas minn 24 siegħa wara li kien f'paniku u nfex jikxef dettalji privati tal-kap tal-Partit Nazzjonalista, Robert Abela għalhekk. Li b'xi mod jien kont involut f'dil kwistjoni ta' dron. Asna fjek hijiex vera jew le, rajt dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni ħanieħu l-kelma tiegħu illi huwa vera ma niċħad mod mill-aktar assolut u kategoriku li b'xi mod jinqas biss kont taf biha dil-kwistjoni. L-ewwel qalilna x'informazzjoni għandu u issa qed jgħid li lanqas jaf hux vera jew le li ntbagħat drone u li qas kien jaf biha din l-informazzjoni. Morru ħarsu lejn il-villa bil-pool illi għamel il-kap tal-Oppożizzjoni niċħad mod mill-aktar assolut u kategoriku li b'xi mod jinqas biss kont taf biha dil-kwistjoni. Lejn il-villa bil-pool illi għamel il-kap tal-Oppożizzjoni. Fl-aħħar jiem eskalat il-kampanja negattiva tal-medja tal-Partit Laburista, speċjalment issa li Abela nqabad f'deals ma' persuna akkużat b'rabtiet mal-kriminalità organizzata, rabta ma' Christian Borch illi ammettija Abela nnifsu. Qudiem dan kollu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wieġeb b'mod ċar u saħaq li b'differenza minn Robert Abela m'għandu xejn x'jaħbi u li minflok bat drone biex jispija fuqu seta' faċilment talab permess u kien jurih id-dar tal-familja tiegħu bla problemi ta' xejn. Għal-ħabta tal-5:15 ta' wara nofsinhar ġejt infurmat mill-familja tiegħi li kienet qiegħda fid-dar illi semgħu ħoss ħarġu raw drone jittajjar fil-baxx ħafna fuq il-proprjetà tiegħi. Jiena ftit minuti wara ċempilt lill-Kummissarju tal-Pulizija kif huwa obbligu tiegħi għaliex dejjem insista miegħi li nkellmu meta jkun hemm kwistjonijiet li jinkwetawni u nirringrazzjah minn hawn illi ħamel l-ewwel passi u qalli li qiegħed jinvestiga. Ftit minuti wara Robert Abela jikkonferma jinqabad illi kienu illi bat id-drone fuq id-dar tiegħi jinqabad illi hu qiegħed jibat lin-nies jinvestigawna. Robert Abela flok iwieġeb id-domandi dwar id-dubji kbar li hemm dwaru u dwar il-ġid li huwa massa minn flus il-poplu, minn flok jagħmel hekk Robert Abela jattakka lill-ġurnalisti, jattakka lilkom u minn għalih se jbeżżani billi joħloq storja fuqi u jibadli drone fuq id-dar tiegħi. Naf il-waqt li Bernard Grech reġa' sfida lil Robert Abela biex jaċċetta dibattitu wiċċ imwiċċ, dibattitu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista li l-Prim Ministru ilu jaħrab minnu sa minn meta daħal f'Kastilja.